Startups fil-qasam tat-teknoloġija diġitali jistgħu jibdew joperaw miċ-Ċentru ta' Innovazzjoni Diġitali DHB fis-Central Business District. Mifrux fuq medda ta' 550 metru kwadru, iċ-ċentru jinsab fil-bini tal-Awtorità l-Innovazzjoni Diġitali. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Kenneth Brinkat qal li permezz ta' DHB Malta se tkompli tkun il-pajjiż fuq quddiem fl-użu innovattiv tat-teknoloġija diġitali, qal li riċerkaturi u startups se jsibu dak li għandhom bżonn taħt saqaf wieħed. Il-Kap tat-Taqsima Diġitali Ewropea f'DHB Bernard Montebello spjega wħud mill-faċilitajiet taċ-ċentru. DHB hemm biex jgħin l-startups u SMEs kif qed tgħid sew inti minn aspett diġitali, ġifieri jgħinhom isibu t-teknoloġija li għandhom bżonn, jgħinhom billi ukoll joffrilhom spazju fejn jaħdmu, kif ukoll għandna numru ta' high-tech workspaces aħna nsemmulhom li għandna numru ta' teknoloġiji differenti, ġifieri 3D printing, għandna numru ta' IoT Engineering Lab. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li sat-tieni kwart tas-sena d-dieħla se jkun hawn high performance computer li jippermetti li r-riċerka ssir fi żmien qasir. Sal-lum, studenti u kumpaniji li jeħtieġu jużaw high performance computer qed ikollhom imorru barra minn Malta bi spiża li tlaħħaq mal-25,000 euro. Il-Ministru Xkembri qal li permezz ta' dan il-high performance computer f'Malta iktar kumpaniji se jinvestu fir-riċerka b'inqas pejjeż u aktar effiċenza. Għalli għalhekk il-Gvern xtara l-apparat li hemm bżonn biex dawn is-servizzi jintużaw b'xejn minn dawn il-hubs. Appost li iddedikajna ammont ta' riżorsi għaliex il-kwalità tiswa l-flus, però rridu niddedikaw ir-riżorsi għall kwalità sabiex naraw kif iż-żgħażagħ tagħna li kollhom idea. Fil-fatt diġà 7 startups minn dawn l-7 startups 6 huma Maltin. Ġejjin minn background differenti, joperaw teknoloġiji differenti. Għaliex ħafna mill-problemi jkunu li inti meta jkollok idea u tkun tittopera jew tkun tittamel prodott minna jkollok ħafna drabi bżonn xi apparat teknoloġiku li jiswa ammont ta' flus. Il-Ministru Xkembri temm jgħid li fost is-7 intrapriżi fid-DHB hemm kumpanija li toħloq u tiddisinja drones, kumpanija oħra li toħloq software għat-tagħlim virtwali u kumpanija li permezz tal-intelligenza artifiċjali tissemplifika l-proċess tax-xiri tal-proprjetà.